Ħaten Beppe Fenekadami Kevin Kassar attakka maġistrata minħabba li din ikkonkludiet li ma kienx hemm provi biex jinfetħu inkjesti fil-konfront tal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri kif rid Jason Azzopardi u l-estremisti nazzjonalisti. F'artiklu fuq Shift News tal-Establishment Nazzjonalista, Kassar attakka lil maġistrat Bridget Sultana wara li l-eks deputat u avukat tal-Aqda Repubblika għamel dawn it-talbiet fi żmien il-festi tal-miliet. Saħansitra ħaten Beppe Fenekadami għalli u xokkanti li l-maġistrata irrifjutat it-talbiet fuq deċiżjoni tagħha stess, dan fattak ċar fuq il-ġudikatura u l-indipendenza ta' din l-istituzzjoni kruċjali f'kull demokrazija. Kassar qal il-maġistrata qalet ukoll ir-rapporti fil-medja mhumiex evidenza ċara biżżejjed li għaliha għandha tinfetaħ inkjesta maġisterjali. Ta' min ifakkar li bir-riforma li għadha kemm ġiet approvata fil-Parlament, il-Pulizija siddeċiedi skont evidenza konkreta u mhux fuq għajdu ta' xi ħadd kif iridu l-estremisti nazzjonalisti sempliċement bħala vendikazzjoni kontra kull min ħaddan twemmi l-Laburista. Dan ikkonfermah l-avukat tal-kap nazzjonalista Edward De Bono li fuq net stess iddikjara hekk. Jiena kont f'bar ġo Rabat Għawdex u stmajt lil Tizju qed jgħid li l-Ministru tqassam il-birds lill-Laburisti għad esklużjoni tan-nazzjonalisti jew ta' kull min ipprova jitlob biex jieħu bert jew l-imġar jew ix-xlendi. U ta' dan kellu jħallas. Dik illum jien ma nistax immur b'dik l-allegazzjoni quddiem il-maġistrat u nitolbu jinvestiga għax il-prova trid tkun ammissibbli. U hearsay, allura skont il-liġi tagħna mhuwiex ammissibbli. Għaldaqstant, dak ta' ħaten Beppe Fenekadami u l-vera każ ta' attak fuq l-istituzzjonijiet għax il-qorti ma ddeċidietx kif riedet il-klikka estremista fih dan il-Partit Nazzjonalista.